Ftit jiem oħra t-toroq ta' diversi rħula Maltin se jkunu qed jimtlew kollha kuluri u briju hekk kif jirritorna l-karnival f'diversi lokalitajiet madwar il-pajjiż. Bla dubju ta' xejn li waħda mill-akbar ċelebrazzjonijiet li ssir tkun fit-Torq tal-Ħamrun fejn eluf ta' persuni mistiedna jiċċelebraw il-bidu tal-karnival f'din il-lokalità fl-4 ta' Frar. Bl-akbar stennija tkun għall-parata tradizzjonali li se tifforma minn 5 banet differenti fost diversi karrijiet preżenti. L-attivitajiet li se jkunu qed isiru fit-Triq San Giuseppe se jibdew fl-10 ta' filgħodu jibqgħu sejrin sa tard wara nofsinhar. Bil-Ħamrun jinbidel villaġġ tal-Karnival. Apparti din l-attività, il-Karnival se jasal ukoll fil-Marsa u anke fiż-Żurrieq fost lokalitajiet oħra bil-qofol jinslaħaq fil-Furjana u l-Belt Valletta bil-gran finale programmat għat-13 ta' Frar. Matul dan il-perjodu wieħed ma jistax jinsa dedikazzjoni u kontribut li Pawlu Kurmi, magħruf bħala l-Pampalun, kien jagħti għal dan id-delizzju. Huwa kien miet f'Novembru li għandha fl-età ta' 92 sena u biex titfakkar il-memorja tiegħu se tkun qed titella esibizzjoni fi spazju kreattiv fil-Belt Valletta. Din il-wirja parti minn programm vans li jinkludi spettaklu teatrali, kompetizzjonijiet ta' żfin u ma jistax jonqos il-karrijiet tradizzjonali li jduru mat-toroq tal-Belt Kapitali. Attivitajiet magħrufa l-kuluri u l-briju iżda bla dubju ta' xejn attivitajiet li jaqdu l-komunitajiet flimkien.